Ikomplu d-diverġenzi bejn l-MCAST u l-MUT, il-Union tal-Għalliema li tirrappreżenta l-maġġoranza tal-impjegati ta' dan il-kulleġġ. Dan hekk kif fl-aħħar sigħat reġa kellna botta u risposta oħra bejn il-Union u l-amministrazzjoni tal-MCAST. Fi stqarrija l-MUT il-mentat li madwar 40 persuna li jinsabu fi gradi ta' lecturers irċivew ħlasijiet ħżiena fl-ewwel paga tal-2019 wara li saru kalkulazzjonijiet ħżiena fir-rigward tas-salarju u ħlasijiet blura li kellhom. Fi kliem sempliċi inħarġu pagi ħżiena. L-MUT qalet li l-ilmenti tal-lecturers igidbu d-dikjarazzjoni tal-MCAST fl-aħħar jiem meta ntqal il-lecturers kollha huma kuntenti b'dak li rċivew bil-Union takkuża lill-amministrazzjoni li mhix timxi mal-ftehim kollettiv. L-MCAST min-naħa tagħha qalet li l-każi huma 39 u mhux 40 minn total ta' 860 salarju illi ħareġ fil-25 ta' dan ix-xahar. L-amministrazzjoni tiddikjara wkoll li diġà għaddejjin diskussjonijiet biex 20 minn dawn l-ilmenti li huma dwar is-salarji jitranġaw. Tispjega wkoll li 19 il-każ ieħor għandu x'jaqsam mal-allowances li xorta se jiġu indirizzati minkejja li mhux relatati mal-kalkoli fuq is-salarji jew l-arretrati. Fl-istess waqt l-MUT ħabbret li qed tissospendi d-direttivi bl-iskop li jkomplu d-diskussjonijiet li għaddejjin mal-amministrazzjoni tal-kulleġġ. Madankollu wissiet li jekk it-time frames stipulati ma jiġux osservati lesta ta' skala l-azzjonijiet industrijali. F'nofs dan kollu hemm l-istudenti li sa tlieta stess komplew jikkuntattjaw lil dan l-istazzjoni biex jilmentaw li fost oħrajn għadhom lanqas irċivew riżultati ta' xogħol li jagħmlu fil-bidu tas-sena skolastika. Għadhom ukoll mingħajr littra li għandhom bżonn biex jingħataw l-approvazzjoni sabiex jibdew jiġbru l-informazzjoni għat-teżi tagħhom. Dan meta teżi finalizzata trid tkun preżentata sa' Ġunju. Għad hemm ukoll studenti bla stipendju minkejja li jissaddew xhur mill-bidu tas-sena skolastika ġdida. Sadattant fi stqarrija mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-edukazzjoni, l-iżvilupp umanu u l-ħiliet tas-seklu 21, Clyde Puli, il-Partit Nazzjonalista appella biex il-Gvern minnu fih jikkoreġġi l-iżbalji li saru fil-ħruġ tas-salarji tal-Għalliema u jidħol f'diskussjoni serja biex tinstab soluzzjoni minnu fih għall-issues kollha pendenti l-oħra li fadal li jinkludu wkoll il-gradi u l-iskali tal-Għalliema fl-MCAST. Il-Partit Nazzjonalista esprima d-diżappunti li bl-attitudni tiegħu li jinjora lill-Għalliema il-Gvern qiegħed juri biċ-ċar li m'għandux pjan biex iħares din il-professjoni li tant hija importanti għall-formazzjoni ta' uliedna.